Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jagħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digridi kollha tal-liġi mqazza fil-kmandamenti tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħaggaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju fis-sitt xahar, fl-ewwel tax-xahar il-mulej permezz tal-profeta Ħaggaj kellem lil Żerubabel bin Salitil, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġoswe bin Ġeħosodak, il-qassis il-kbir, u qalilhom. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Dan il-poplu jgħid, it-tempju tal-mulej għadu ma wasallux iż-żmien li jinbena mill-ġdid. U l-mulej tkellem permezz tal-profeta Ħaggaj u qal: Jaqgħu għalikom huwa issa l-waqt li intom tagħmlu fid-djarkom imsafqa waqt li din id-dar għadha ħerba. U issa dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: Ġibu quddiem għajnejkom minn xi xaddejtu. Bosta żrajtu imma ftit ħżintu, kiltu u m'hemmx li tixbaw, xrobtu u m'hemmx li tiskru, ilbistu u m'hemmx li tisħnu. U l-ħaddiem mikri qiegħed ħlasu f'but imtaqqab. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: Ġibu quddiem għajnejkom minn xi xaddejtu. Itilgħu fuq il-muntanja, ġibu l-injam u ibnu d-dar, u jien nitaxxaq biha u nissebbaħ fiha, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl lill-Alla. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġema ta' ħbiebu t-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Flimkien, il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Flimkien, il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu.
bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom dan uġieħ għal ħbib tiegħu kollha. Flimkien il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Jienu triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Salluha. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu fid-dnejn Erodi it-tetrarka u beda jitħasseb. Għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imodi. Iżda Erodi qal lil Ġwanni tajtlu rasu. Mela min hu dan li fuq qiegħed nisma' dan kollu? U beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnajfu minnu bidna. Id-domanda li poġġi Erodi it-tetrarka li kien wieħed mit-tfal ta' Erodi l-kbir, aħna meta ngħidu Erodi niftakru mal-ewwel fir-rakkont ta' twelid ta' Ġesu u d-deċiżjoni ta' Erodi il-kbir, missier dan Erodi li semmallhom fil-Vanġelu li joqtol li trabi kollha minn sentejn l-isfel fl-inħawi ta' Betlem biex minn għalih joqtol il-dan ir-re tal-Lut li kellu jitwielet wara li iltaqa' mal-maġi. U liedu ħadu ir-renju ta' missierhom u wieħed mit-tfal kien jismu bħal missieru Erodi. Erodi it-tetrarka kien wieħed mill-ulied ta' Erodi l-kbir li ħa propju kwart tas-saltna ta' missieru għalhekk tetrarka, re ta' kwart ta' saltna. U dak li mbagħad niltaqgħu miegħu fir-rakkont tal-Passjoni ta' Ġesu. Mela l-isem ta' Erodi jirreferi għal żewġ personaġġi fir-rakkont tal-ħajja ta' Ġesu, dak li hemm fit-twelid huwa l-missier li kien tiran kbir imma kien ukoll bniedem li għamel ħafna proġetti fil-Palestina u li qabel ma miet kien ordna li nqatlu ħafna nies biex u jmut ikun hemm il-biki mal-Palestina kollha. Ovvjament għal grazzja tal-Alla peress li miet dak li ordna u mbagħad ma kien jiswa xejn u dak li xtaq ma sarx. Ma nafx kemm bkeħ jien imma hekk xtaq dak biex meta jmut ikun hemm il-biki ordna jinqatlu ħafna nies u qed imut. Insomma, daw l-affarijiet juruna wkoll xi tfisser meta jkollok il-poter mingħajr rażan, meta jkollok l-arroganza ta' din id-dinja, imma l-ġudizzju nħalluh f'idejn Alla. It-tifel tiegħu ma kienx, insomma, skont it-zokkir ferra ngħidu aħna, ma kienx laqqas gustus. Huwa dak li minħabba weda firħa li jagħmel li t-tifla tal-mara taħuh lill-Erodijade qatel lil Ġwanni l-Battista. Ġesu jiltaqa' miegħu, il-Vanġelu tal-lum jgħid li dan Erodi t-tetrarka fittex li jara l-Ġesu u Ġesu jiltaqa' ma' Erodi propju meta jiġi arrestatu Pilatu jibatu għand Erodi t-tetrarka. Ma Ġesu jiddeċidi li ma jgħidx kelma waħda. Ma jgħidx kelma waħda. Tantu hekk li Erodi biex li ħassu umiljat bis-silenzju ta' Ġesu jgħaddih ta' miġnun u jlibsu l-libsa tal-imġienen. Id-domanda huwa minu dan, minu dan. Din hija d-domanda li jagħmel Erodi li ħafna drabi tagħmel id-dinja wkoll fuq Ġesu
fuq il-Knisja, minu dan, minu majt. Imma d-domanda wkoll għandha risposta li ġejja mill-fidi tagħna. Aħna quddiem id-domanda li jagħmel Erodi, mela minu dan li fuq qiegħed nisma' dan kollu, minu dan? Aħna x'nirrispondu? Ja domanda li Ġesu stess jagħmel lil sħabu, intom min tgħidu li jien? Anzi jgħidilhom in-nies min jgħidu li jien? U mbagħad jgħidu mintom min tgħidu li jien? Ġesu interessat ikun jaf. Ir-risposta tagħna għal din id-domanda, imma minnu Ġesu? Minnu Ġesu għalija? Minnu Ġesu għalik? Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin biex ikonna d-dawl fuq minnu Ġesu tassew għalina. Salvatur, Redentur, Ħabib, Arus, Feddej. Da kollu huwa Ġesu. Li ben ta' Alla mammu l-bniedem. Kif tafu aħna l-isfijiet fuq it-talba tal-Papa Franġisku qed nitolbu lill-Knisja f'Malta, f'Għawdex, imma anke madwar id-dinja kollha biex nitolbu għas-sinodu tal-isfijiet li se jibda propju fl-4 ta' Ottubru. Il-Papa stidinna biex nitelgħu Ruma ġa mit-30 ta' Settembru minn nhar is-Sibt u fil-għaxija l-ewwel se jkun hemm velja ta' talb ekumeniku imbagħad immorru għal-irtir ta' 3 ijiem. Se nkunu 464, 464 li se nieħdu sehem fis-sinodu. Jiena se nirrappreżenta lill-Knisja f'Malta u Għawdex u allura mintom se tarawni iżjed dawn ix-xanderjiet għal dan ix-xahar li ġej. Għaliex se nkun Ruma bejn it-30 ta' Settembru sa 30 ta' Ottubru. U nitolbu ħafna biex il-mulej jinqeda b'dan il-mument bħala mument ta' grazzja għall-Knisja kollha. Għalhekk nitolbu ħafna l-Papa Franġisku, nitolbu biex il-Knisja tagħti risposta sabiħa lid-dinja għal din id-domanda, ma Ġesu minnu? Ġesu għandu xi ħaġa xejdilna llum il-Knisja għadha rilevanti meta ngħidu hekk. Wara kollox id-domanda hija iżjed fondamentali, imma Ġesu minnu? Ġesu minnu il-kelma tiegħu x'inhi tiswa jew ma tiswix. Id-dem tiegħu għadu jsaffi lid-dinja il-prezz tal-fidwa tagħna. Għadu jagħmel sens. Nitolbu għalhekk il-mulej jagħtina dan id-dawl. Dan id-dawl u nitolbu ħafna għal din il-laqgħa tal-isfijiet u lajċi magħżula mill-Papa li se nitkellmu dwar il-fatt li l-Knisja hija familja li timxi flimkien. Sinodos, hekk tfisser, triq flimkien. Ħafna drabi aħna min jimxi maġġel, min jimxi wara, inti u nippruvaw kemm jista' jkun nimxu flimkien bil-pastana. Ejjew nafdaw da kollu fidejn Marija Santissima. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Qabel inkompli l-qudiesa se nfakkarkom li għada biss, imma festa importanti tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafel, il-qudiesa se tixxandar imma mhux fuq TVM, imma TVM News Plus. Tajdu li da fejkun, inti mexxi naqra l-dan u kif taraw iċ-saċerdot mill-kurja fid-9 tkun dik. Dak ikun l-istazzjon. Tajjeb? Tajdu li għax daf kif se nsibu jien. Mela, mhux fuq it-TVM, għax se jkun hemm xi ħaġa oħra, imma TVM News Plus. Issa tajdu li x'in-numbers għax kulħadd ikollu n-numbers tiegħu, imma għamel naqra hekk u kif issib il-qudiesa minn hawn jgħid mela dini. Għada biss. Imma importanti li jekk tfittxuha fuq dal-istazzjon intom se ssibuha l-qudiesa. Qed nafżakom u se jekk niftakar jien nerġa' nfakkarkom qabel il-barka wkoll.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sib. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Verġni mqazzom malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek. Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswellilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-mistier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddis. Fit-tiba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Mela kif qedtilkom se nerġa' nfakkarkom li għada l-qudiesa tixxandar imma mhux fuq dan l-istazzjon TVM imma fuq stazzjon ieħor tal-PBS TVM News Plus. Min ma jkunx jaf fejn jagħmel ftit dan u jsiba żgur. Fid-9:09 fuq stazzjon li jismu TVM News Plus. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Nofru dan ir-Rużarju skont l-intenzjonijiet tal-Papa u għas-Sinodu tal-Isfijiet. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur Jesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur Tanżu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlista mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlistna mid-denja. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-ħajt. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Sliem tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sliem għalik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana sliem għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibbu nolqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' Id-dawl dejjem. ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt ħenna id-dinja, lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġel, itlob għalina, Om tal-pariri t-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' d-dej, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, lopalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu, nitolbu. Għatilinna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngarru dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sid. amen, Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. amen, Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. amen, San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata itlob Pisani, għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla lina, nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.